Hello? Għanajlek ma Alright. turi jismewni jena, importa? Le, ma M'hemmx importax. ħafna m'hemmx sinjura. għalfejn. Għanajlek, nishtiqek titlob li għattifel forsi naqra l-xol. Ok? Ħanitolbu issa stess, mulej nitolbuk sabiex inti tipprovdi mulej ix-xogħol il-dazzażuh mulej li qed tifittex biex jaħdem. Inti taf mulej Ġesu kemm hija diffiċli mulej anke biex ngħixu meta aħna ma jkunniex l-inkam fil-ħajja tagħna. Għalhekk nitolbuk mulej f'dal ħin mhux biss għat-tifel tas-Sinjura mulej ma nitolbuk għal dawk kollha qed ifixxu ġob mulej fil-ħajja tagħhom. Nitolbuk mulej sabiex tkun inti li tipprovdilhom, tkun inti li turi l-ħniena mulej. Waqt li nitolbuk anke l-familji tagħhom biex tgħinhom inti tissapportihom u anqal persuni mulej li jkunu momenti u sinjal ta' kuraġġ u ta' faraġġ mulej. Għallimna kif nuru l-imħabba u l-karità mulej b'mod nisrani anke ma' dawn ħutna. Għall-glorja tiegħek. Grazzi mulej Ġesu. Kun imbirka. Thank you, Paċi Father. miegħek. Bye, Bye, bye. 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 Hello? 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 Hello, paċi miegħek. Yes, nishtiq ngħid talba, nishtiq ngħidu tgħidu talba, please. Għal dawk is-saċerdoti li qegħdin fid-dar tal-kleru. Bil-qalb U dawk is-saċerdoti li qegħdin f'xi djar oħra u tant forsi missjonarji li wara li mhux lew, wara li taw ħajjithom għal mulej, forsi issa ma jifilħux jaħdmu iktar, qegħdin b'xi sodda, u allura aħna għandna nkunu rikonoxxenti lejhom biex nitolbu għalihom biex Alla l-imbierek jagħtihom il-ħlas tal-apostolat tagħhom matul ħajjithom. Naqbel miegħek hekk 100% u bil-qalb kollha nagħmlu din it-talba flimkien. Mulej Ġesu nixtieq nofrulek is-saċerdoti kollha residenti fid-dar tal-kleru mulej. Inti taf mulej Ġesu dawn kemm taw ħajjithom kompletament għalik mulej kemm ħafna minnhom mulej Ġesu anka għexu fi żmien ta' tbatija mulej. Nitolbok sabiex inti tieqaf magħhom f'tal-ħin. Berikhom aktar mulej Ġesu, qaddishom mulej fit-tbatija tagħhom. Għatihom kull fejqan li jistu jeħtieġu mulej dak li inti jidirlek li għandek tagħtihom għall-glorja tiegħek. Nitolbok mulej Ġesu anka għas-sorijiet li jduru bis-saċerdoti mulej f'dik id-dar. Kompli berikhom baktar imħabba ġġatajthom ħafna, kompli berikhom baktar ħniena mulej. Għamil juma jkunu l-faraġġ tiegħek, għamil juma jkunu dawk mulej Ġesu li waslu lil Ġesu issa, lil dawn is-saċerdoti li waslu ktant ħafna nies oħrajn. Berek mulej Ġesu il-volontira kollha li jmorru f'din id-dar għall-glorja tiegħek. Grazzi mulej. SMS jiena Filis, Silvio, nitolbok titolbu għalija u niftakar fik fit-talb tiegħi. Proset tal-programm. Grazzi mulej. Mulej Ġesu nixtiequ nitolbuk għal daw il-persuna mulej li qed ibattuna l-SMSs, dik il-persuna mulej li xtixtieq is-serħan mulej fil-qalb tagħha u fil-moħħ. Għati għaddon tal-paċi mulej tal-ispirtu tiegħek. Birek anke l-Filis mulej fil-bżonijiet kollha tagħha issa mulej. Fuqt nitolbuk mulej anke sabiex tkompli tieqaf ma' dik il-kopja li titolbok għar-rigal ta' tarbija mulej fil-ħajja tagħha. Għamil l-imħabba tagħhom mulej tkun kbira bis-sejjed biex tilqa' dan ir-rigal minn għandek. U nofrulek anke dik il-persuna mulej li tbati bratrite għatija l-ħelsin mulej Ġesu minn dan l-ġieħa l-glorja tiegħek u skont ir-rida tiegħek nitolbuk dan mulej. Grazzi Ġesu għal dak kollu li qed tagħmel fil-ħajja tagħna f'dawn il-momenti. Let's stand and sing my Redeemer. Hello? Hello, il-paċi ma'kom. Mijak ukun. Jien nixtieq li Brother Hayden jitlob għatfall iż-żar li huma morda, speċjalment għar-Ramira, niputi tiegħi, jew mari b'lewkemja. U nixtieq ukoll nagħmlu talba żgħira ta' ringrazzjament illum l-Arċiprittana Ormu St. George ħabbar li mhux se jibqa' jieħu ħsiebna għal raġunijiet tiegħu. Nirringrazzjaw nitolbu għalija. Bela kollha nitolbu taħbib tagħna. Mulej Ġesu nixtiequ nofrulek mulej l-Ramira. Nitolbuk mulej sabiex inti tieqaf magħha mulej. Inti taf mulej Ġesu anke għad il-marda li ħakmita. Inti mulej Ġesu tista' toħroġ ħafna ġid u tista' mulej l-imħabba tiegħek tassew tkun abbundanti mulej fuq dil-familja fil-ħnina tiegħek. Għanna għamijak mulej Ġesu kif inti għannaqt it-tfal is-sar mulej meta kont għadek fostna fil-ġisem fuq dil-art.
Nitolbuk mulej anka sabiex tagħti id-dawl it-tobba mulej ħalli jarfu treatment li għandhom jagħtuha. Għati mulej Ġesu ħafna faraġġ u sabar u qawwa mulej Ġesu lill-ġenituri tagħha. Waqt nitolbuk anka għal dan is-saċerdot mulej fħal qormi sabiex inti taqaf miegħu u tagħtih dak kollu li għandu bżonn mulej biex ikompli jaqdik u jservik bl-imħabba u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Amen. Paċi miegħek ħabib. Paċi miegħek. For nothing, you fill my heart. Hello? Hello? Min għandu fuq linja, please? Hello? Għanaddu għal-ftit SMS. Brother, nitolbok għal-paċi, għaqda, tama u fejqana l-qlub tal-familja tijaj u għal-kulħat. Min għand Poli. Please itolbu għal-ibni biex jiftaħ qalbu għal-Alla u jfittex lajnuna li tant għandu bżonn. Il-fejqan fil-moħħ u fl-emozzjonijiet tiegħu. Nixtieq nitlob għal-fejqan ta' qlubna biex nersqu lejn is-sagramenti. Grazzi u proset tal-programm. Mulej Ġesu nitolbuk għal-paċi mulej Ġesu hekk fil-familja kollha ta' Poli. Idħol int mulej kun int l-saltan, għatihom rigal mulej li jibdew jitolbu fl-imkien, ħalli int is-saltan tas-suf din il-familja. Nitolbuk mulej Ġesu anka t-tifel ta' dik il-persuna mulej fejqu fl-emozzjonijiet tiegħu mulej kompletament bl-imħabba tiegħek. U nitolbuk għal daw kollha mulej li huma l-bot minnek fis-sagramenti, ħalli inti tiġbidhom lejk, ħalli jarfuk mill-ġdid u jesperjenzaw it-tannieqa tal-imħabba tiegħek mod speċjali mulej fil-qrar u fl-Ewkaristija. Birek is-saċerdoti kollha li jamministraw dan is-sagramenti għamel li jkunu preżenza konkreta tal-imħabba tiegħek li tfarraġ, li tfejjaq, li taħfer u li tmantnina bik innifsek. Hello? Hello, nsellem lek. Nsellem lek. Nsellem il-Fader. Proset tal-programm sbiħu kollu qed tagħmlu. Jiena nixtieq il-Fader jitlob għat-tifel tiegħi u għat-tfal tat-tifla wkoll illi ma jridux jafu bis-sagramentu ma jridux jafu bil-bambin. U nixtieq ukoll nitlob għat-tifla ta' 3 snin li hija ta' binti li qed nistennew riżultati xejn handicapped biex insifruha għall-kura barra. Jekk jogħġbok itlob għaliha. Mulej Ġesu. Għandha 3. Nixtieq nofrulek mulej Ġesu din it-tarbija tit-tifla ta' 3 snin mulej inti taf dak kollu l-mulej li qed itaqqal dil-familja kollha f'daw iċ-ċirkustanzi. Għamil mulej li inti tidħol u s-saltan bl-imħabba, bil-paċi u bil-fejqan tiegħek. Għamil li dawn ikun momenti li jaqdu dil-familja dejjem aktar. Waqt nitolbuk mulej anke għal dawk li huma mbedin minnek sabiex jiskopruk mulej b'mod ġdid anke permezz ta' din id-tbatija li dawn ħutna dejjem minnha. Madonna nitolbok kun int dik li tfarraġ il-familja bil-preżenza tiegħek. Grazzi Ġesu, grazzi Marija. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll nirringrazzjak minn qalbi. Bye. Hello. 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 Għalija hi kemm għandek kemm jimmiġuha b'saqajja, għandek uxtaqet tiġana ħafna. U rosi, għandi ġal-triter ġarosi. Ejna tolbu tal-ħin stessa? Għandi redazzjoni ġarosi dajem tiġani, ma nafx għandi. U għek, u għandi tifel naqra biret, fl-eżorju. Irċivi dak li l-mulej jrid jagħtik f'dan il-ħin ta' hekk ingħaqad magħna. Nitolbuk mulej sabiex inti tfejjaq il-dinoħtna mit-l-artrite mulej Ġesu. Nitolbuk mulej sabiex inti joġbok tqiegħed idejk fuqha u kif missejt tant morda 2000 sena ilu tkompli tagħmel dan issa stess mulej Ġesu. Għalik m'hemm żmien, m'hemmx distanza, m'hemm spazju. Il-ħnina u l-imħabba tiegħek huma dejjem l-istess mulej. Għalik nitolbuk għamel il-ħnina tiegħek tinżel fuq dinoħtna. Tatija l-faraġġ tiegħek, tatija li tingħaqad miegħek anke fid-tbatija tagħha. Tatija mulej Ġesu dak li inti taf li l-aħjar għaliha. Birek lilha mulej Ġesu l-familja kollha għall-glorja tiegħek mulej. Amen. Il-mulej birkek. Paċi miegħek. Your grace, it's not my will, but yours I choose to follow to the Hello. Hello. Hello, nsalmulek. Jien Tonja Farrugia. Nsalmulek, Tonja. Nixtieq inselli. Niktob għal ħabib tiegħi u nqam marit. Bil-qalb kollha.
Nista' nsaqsik ħaġa Tonio, kemm għandek żmien? 10 snin, kemm sabiħa Tonio? Għajta l-Ingilterra għall-operazzjoni. Nitolbu stess għall-ħabib tiegħek ta'. Mulej Ġesu, nixtieq nirringrazzjak għall-ġenerożità ta' Tonio mulej. Kemmu sabiħ mulej li anka tfal kapaċi mulej jduru lejk għax jarfu li inti possibbli tagħmel xi ħaġa sabiħa fil-ħajja tagħna. Mulej nitolbok sabiex tbierek lil Tonio qabel xejn mulej. Kompli birku u kompli użaħ se jaħlu għalik mulej Ġesu biex tużaħ kompletament f'din l-imħabba ġeneruża li inti diġà tajtu fil-qalb tiegħu. Waqt li nitolbuk mulej anka l-ħabib tiegħu jaqaf miegħu mulej Ġesu. Għatih kollu li jeħtieġ lilu u l-ġenituri tiegħu anka jekk ħajsifer għal din l-operazzjoni mulej. Għat il-ħer fit-tobba u għat il-qawwa tal-ispirtu tiegħek mulej li dak kollha involuti f'dil familja. Fejja int mulej Ġesu kif inti taflu l-aħjar u rbotna l-koll marri tiegħek. Grazzi mulej. Il-mulej birkek Tonio. Paċi miegħek. Bye.